Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Taslima propju triq il-bot minn fejn twilet u trabba l-kantawtur Enzo Guzman ġie inawgurat bust b'tifkira tiegħu. Bħala parti miċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni li saret f'dar tal-anzjani indaqqew bosta diski mir-repertorju tiegħu u oħrajn li kienu għal qalbu. Enzo ħalla din id-dinja fl-età ta' 74 sena f'daru fil-Kanada f'Deċembru tal-2021. Is-sindku ta' Taslima John Pillow spjega s-sinifikat wara dan il-bust. Aslimizi dal-bust jfisser ħafna. Enzo twilet ftit triqa u maġem għamnek strada Rudolfo u twilet strada Santa Maria. Twilet għaw, trabbaw, bindi l-parroċċa. Għalina Aslimizi, Enzo kien ikona Aslimizi. U għacċenna u kolla l-imħabba li Enzo kellu lejn l-Ilsil Malti. Minnaħa tiegħu l-iskultur Indri Attart qal li kien ta' privileġġ għalih li jagħmel dan il-bust. U għaftakar ukoll fit-telefonati li kien jagħmillu Enzo, saħansitra meta saħħtu kienet bdiet sejra lura. Tkellimna wkoll ma' David Muscat, kunsillier f'Taslima, u wkoll tkellem dwar l-imħabba li l-Slimizi kellhom u għandhom lejn Enzo. Għalina Slimizi fisser ħafna ovvjament għax qed nagħtu unur u ġieħ lil dan il-kantawtur Slimiz li għex f'Taslima trabba hawnhekk u ħatkun dan il-bust jfisser illi hija ħatkun ikona f'Taslima għal daw kollha li jiġu jżuruha, għal Maltin u għal Awċin wara kollox, Enzo Guzman kien maħbub ma' kulħadd. Min-naħa tagħha Mary Rose Mallija li kienet ħabiba kbira ta' Enzo, diskrivjutu bħala qalb ta' d-dieb. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm l-Arċisqof Charles Scicluna u bosta ħbib u qraba ta' Enzo. L-armla ta' Enzo Carmen Guzman irringrazzjat lil dawk kollha li jagħmlu dan possibbli.